Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Mill-introduzzjoni tal-qorti ta' droga fl-2015, 278 persuna temmew b'suċċess il-pjan ta' kura provdut mill-boards u ħadu ħajjithom lura mill-ġdid. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika f'Raħal ġdid dwar ir-riforma għall-ġustizzja aktar effettiva mal-vittmi ta' droga. Matul din il-konsultazzjoni pubblika mal-pubbliku ġenerali tajt dettalji dwar dawk li kienu stejl ta' suċċess mill-2015 il qudiem fejn kellek 278 persuna li temmew b'suċċess il-programm illi jingħataw u hemm mal-115 li bħalissa dejjem minn dan il-proċess u hekk jittama li jtemmu b'suċċess ukoll dan il-programm u dawn in-numri ċertament jimlewna bil-kuraġġ biex inkomplu nibnu fuq it-tajjeb miksub u nassiguraw ukoll li s-sistema taqbad lil dawk li b'xi mod jew ieħor mhumiex każi ġenwini. Ġie spjegat li kien hemm 150 każ fejn il-vittmi ta' droga ma ħadux l-opportunità li jirriabilitaw ruhom u għalhekk intbagħtu lura l-qorti biex jingħataw il-pjena mistħoqqa. Din il-laqgħa mal-pubbliku segwi diskussjoni li saret matul din il-ġimgħa mal-partijiet ikkonċernati kollha involuti fis-settur.